It-tfal tal-iskola primarja ta' Siġġiewi kienu fis-7 sema jiċċelebraw il-festa liturġika ta' San Nikola li tiġi ċċelebrata fis-6 ta' Diċembru. San Nikola li mhux biss huwa l-patrun tar-raħal ta' Siġġiewi iżda li tul iż-żmien sar ukoll missier il-milied wara li ħar reputazzjoni li kien qassam ir-rigali bil-moħħbi fis-satra tal-lejl. Fosthom lil 3 tfajliet fqar li minflok ħallihom jitlajjaw ċomburża bil-flus li ppermettitilhom li jiżżewġu. Libsin ta' qabbatini u qassisin it-tfal ħadu sem f'purċissjoni bis-satwaġġ kejkna ta' San Nikola li telqet mill-iskola primarja u laħqet il-qofol tagħha fil-pjazza tar-Raħal. Nieħu pjaċir li qed nerfaħ u qed nieħu sem fil-festa ta' San Nikola. Qed nieħu ħafna gost u għalija ħaġa kbira x'qed nerfa' l-patrun tas-Siġġiewi. U biex ikomplu jżidu mal-ispirtu ta' festa, iż-żewġ banet Siġġiewin akkumpanjaw il-purċissjoni f'diversi marċi brijjużi. L-Arċipriet ta' Siġġiewi Don Joe Grech għalma għanjus li San Nikola u għal-qaddis protettur ta' tfal. Propju minn hemmhekk ġiet l-idea ta' San Nikola li huwa ħabib ta' tfal. Allura it-tfal huma wkoll ħbib tiegħu u jiċċelebraw jiferħu wkoll din il-festa. Il-purċissjoni ntemmet fil-pjazza tar-Raħal quddiem il-Knisja dedikata lil San Nikola. Bl-atmosfera kienet waħda brijjuża b'ħafna tfal iwadbu l-karti lil xulxin.